jini għad fil-kors tal-Art and Design, issa jina ħanifoka għall-linja ta' design u nixtieq li l-qoddim nispeċjalizza fl-Spatial Design. Qed nistudja Advanced Diploma Art and Design. Nħobb iktar l-arti imma d-design jidħol f'kollox, anka fiċ-ċeramika. Qiegħda nistudja biex nilħaq interior designer u għażilt fis-sena l-oħra għażilt textiles u wood. Għażilt textiles biex ikolli idea ta' drappijiet li għandek tqabbel u l-istess ħaġa għal wood meta interior designer kollu idea ta' kif għandu jaħdem il-wood u t-textiles flimkien. Nixtieq inkompli għal ceramics teacher jew xi ħaġa li tkompli maċ-ċeramika. Nħobbu ħafna da suġġett. Il-kors jirrikredi bosta workshops, għanna ħafna, wood, metal, jewelry, textiles. Issa ovvjament kulħadd jiffoka fuq l-linja tiegħu, dawk li semmejt jiena huma dawk tal-naħa tad-design u minnhom kollha kelli esperjenza fihom kollha, però jiena xtaqt li nispeċjalizza fil-metall. Xtaqt li nispeċjalizza fil-medal u iktar milli jekk nistudja ħsew għax jinteressani ħafna bħala materjal, ovvjament hemm iktar minn materjal wieħed u naraħ tajjeb għall-linja tiegħi għax minħabba li rrid nilħaq interior designer, naraħ li ħajjejna ħafna jisu biex nifhem ċertu għamara, ċertu kejl kif għandu jsir. Inni nistudja hekk mid-2018, bdejt fuq il-fashion biex nitgħallem iktar fuq id-drappijiet u dejjem interessatni il-moda. Kif lestejt il-fashion tħalt fuq Art and Design biex iktar nifoka fuq it-triq tiegħi li hija interior designing. Bħala libsa kont inspirata mill-Greek goddesses u bdejt nfittex fuq il-Greek goddesses u fuq l-istil tal-Griegi u minn hemmhekk ħadt il-kuluri ta' Greċja li huma blu. Wara li ħadd l-ispirazzjoni bdejt niddiżenja fuq l-istili tagħhom u ħerġt bil-libsa li aħħet issa. Bħala materjal użajt l-Indian cloth u x-chiffon, kif ukoll għamilt l-embroidery mal-kmiem biex turi iktar disinji li huma Griegi. Jiena l-iktar li nifoka fuqha hija l-wheel. Teknika throwing propja tissejjaħ. L-ewwel nibdew billi nifformaw ballun bit-tafal huwa white clay l-iktar li nuża. Hemm ħafna tipi ta' tafal oħra bħal stoneware u earthenware, imma bħalissa earthenware intfajt. Il-teknika hija li l-ewwel tiċċentraħħa billi sabbata bekk hija throwing u mbagħad wara tibda tifforma u tafas bidejk b'żewġ idejn biex ġiba ċentrata kemm tista' u mbagħad tibda tiftaħ il-base u mbagħad tibda tella il-ġnub biex jiġi bħala cylinder u mbagħad tibda tagħmel ix-shape minn hemm. Minn cylinder tista' tagħmel kollox, minn bowl għal vażun, kollox. Nużaw plastic card, għandna il-metal kidney ukoll, sponge u nużaw ħafna l-ilma
għanna bżon l-ilma l-ħin kollu fuq il-wil, għax mingħajr ilma it-tafal jibda jeħelma jdejk u tibda anka tiġi taħraq wara ċertu ħin. Allura dejjem nużaw l-ilma ħalli tkun tista' tħaddem aħjar. Mbagħad hemm it-teknika tal-hand building. Hand building nużaw l-istess clay imma nużaw qisu slip u bażikament slip huwa tafal imħallat bl-ilma u nużaw qisu bħala kollha, il-kollha tat-tafal. Minn hand building tista' tagħmel kollox l-istess. Tista' tagħmel modeling, tista' tagħmel uċċuħ, vażuni bħal wheel imma jkunu iktar tidher li hand build. Hemm il-coiling technique, pinch pots, slab, hemm ħafna techniques differenti. Meta nużaw dik it-teknika noqgħdu attenti bl-air bubbles jew hekk għax meta tidħol ġol forn tista' jew tikkrekkja jew tisplodi. Hemm ċertu iddependi fuq ix-xogħol. L-ewwel oġġett li għamilt ġewwa tal-workshop huwa proprju arloġġ. Dan huwa test piece, ġifieri mhuwiex proprju l-final piece, u provajtu bħala prova biex nifhem il-kunċett ta' kif għandu jsir l-arloġġ. Ovvjament ma bqajtx ma' forma l-idea li naraw ċirku iżda għamilt forma aktar hekk abstract qisha li tinteressa l-għajnejn. Bħala kuluri xtaqt kuluri li mhumiex daqshekk komuni f'arloġġ għax qisu xi ħaġa dark sewda u adattajtu mat-tema ta' garax, jaqbel iktar mal-metal workshop minħabba li huwa tal-metal u bqajt anka il-hands of clock qegħdin bil-metal. Infatti jaqgħu xi spanner u xi tools oħra li ssib ġewwa garax. Il-banketta l-ewwel kienet inspiration li nieħu inspiration minn Malta, minn hemmhekk imxejt għal fuq il-Luzzu. Mill-Luzzu bdejt inħares il-kuluri tagħhom, ħadd idea għal cubism ta' Picasso u ħadd l-inspiration ukoll ta' Mondrian, il-primary colors tagħhom. Hemm quote ta' Picasso li jgħid li nieħdu inspiration mit-tfal għax it-tfal ħażu dak li jaraw u ħadd inspiration ukoll li nagħmel Mondrian u Picasso flimkien, il-cubism u Mondrian. U minn hemmhekk ħadd l-idea tas-seating tagħha. Peress il-bizzu hija fuq il-baħar għamilt il-banketta bħala beach stool tista' tiġġorra kull imkien miegħek u bħala njam użajt il-beach wood ukoll. Għażilt il-beach wood għax huwa materjal b'saħħtu biex tieħdu l-baħar miegħek. Bħala njam jekk jixxarab bl-ilma ma ħajrġilu xejn bħal ma jġilu njam ieħor. Il-firing tal-ċeramika titla' ħafna għolja. L-inqas degrees li tista' hija 400 li huwa il-raku. Imma li nużaw bħal terrakotta li il-Maltin ħafna minnhom jużaw jitla 900 degrees. Mbagħad hemm il-porcelain li iktar wieħed għoli jitla fuq 2000 degrees. Nagħmlu firing darbtejn jew anke 3 darbiet, jiddependi kemm jitla temperatura. Mal-ewwel firing naslu sal-kulur bażikament tat-tafal jiġi minn clay jiġi solid u mbagħad nigglazjawh u joħroġ il-kulur.
Il-glazing huwa ħġieġ imħallat ħafna kimiki differenti, imma il-main source huwa silika, sand, huwa ħġieġ, trap, imħallat bl-ilma. Ġirli nużaw il-glazing n-overlappjawhom, jekk ħanużaw il-blu u l-isfar, ovvjament ħajġi jaħdar, imma l-aħdar li joħroġ mit-teknik tal-glazing jista' jkun joħorġu il-bubbles, jew inkella jiġi t-tek u jibda jisu jinġibet minn ma' xulxin. Inkella jista' jekk iżidlu ħafna l-ilma jiġi ħafna watery u jiġi aktar matt jisu bħal watercolors. Vera jiġi translucent. Ġewwa workshop, bħal kull workshop ieħor għandu il-health and safety tiegħu. Issa overall bil-forsi irid ikollok fil-workshop għaliex inti ma tridx li tagħmel ħsara l-ħwejjeġ tiegħek. Forsi tqatta' jew tħammeġ il-ħwejjeġ minħabba li hawn ħafna żeba, il-ħadid huwa materjal li jaqta' minnu nnifsu. Kull magna għandha il-health and safety tagħha. L-ewwel ħaġa hija li f'kull magna għandha is-safety hazard u s-circuit breaker li ssibu viċin l-switch li tagħmel l-on u l-off, ġifieri li tixel u titfi. Dan qiegħed hemmhekk biex pereżempju għal mod tal-kelma tinqabadlek il-komma fil-magna jew pereżempju teħellek il-magna u tkun ħajġi xi ħsara. Inti sempliċement tafas is-circuit breaker u jekk ikun hemm xi ħadd fil-viċinanza tiegħek jista' jafasulek u tieqaf mill-ewwel ġifieri bħala safety vera easy biex tifmu u mhijiex komplikata. Issa ovvjament pereżempju bħal meta ngħidu qed tuża il-grinder dak mhuwiex magna li hija minn nnifisha dak trid iżommu inti. Tipproteġi għajnejk, tipproteġi l-ħwejjeġ u ovvjament dejjem bħalma tuża grinder welding tipproteġi l ta' madwarek. Jekk inti tkun qed tiweldja titilbes iktar milli daqs li kieku qiegħed tiġri biss fil-workshop, titilbes ingwanti, maskli, tgħidilhom li ma jistgħux iħarsu lejn il-welding għax ovvjament ħsara l-għajnejn. Pereżempju jekk ħadd uża magni tiċċekkja li għandek il-cutting oil jaħdem żgur. Allura hemm ħafna affarijiet li toqgħod attent. Però mentri fil-verità daw huma ġiġa lesti, ġifieri inti iktar meta ma jkunu se jiġru l-iktar li għandek toqgħod attent għax fil-verità kollox ħassib lesta u ġew. Hawnhekk l-MCAST dejjem nagħtu ħafna importanzja għall-lat vocational tal-korsijiet li nagħmlu, ġifieri output biex ikollhom xogħol wara li ilestu minn hawn. Peress li għandna ħafna livelli nippruvaw il-lower levels il-1 sa 3 u l-1 sal 4 ikunu daqsxejn iktar fuq techniques, fuq lat vokazzjonali. U ċeramika interessanti ħafna f'dan l-aspett, għax għandek ħafna technical skills li sa level 4 nippruvaw nippuxjaw dawk it-techniques u l-skill set biex
ikunu jistgħu jaħdmu f'ċertu xogħlijiet. Imma fl-istess ħin hemm dejjem din l-idea tal-innovazzjoni, speċjalment xogħol kreattiv, artiġjanali, li jekk dejjem nibqgħu nagħmlu affarijiet li kienu jagħmlu dejjem fil-passat, ma tantx ikun hemm innovazzjoni, is-suq qisu jitlef daqsxejn l-interess ukoll. Nispiċċaw dejjem inbijaw l-istess affarijiet. U l-idea li jiena nħobb nippuxja ħafna hija li nikkombinaw l-idea tal-fine arts u l-craft fl-istess ħin. Ġifier sa level 4 li huwa l-kors jismu Art and Design tibqa' daqsxejn iktar fl-isfera tal-crafts. Imma mbagħad jekk jixtiequ jistgħu jkomplu fuq degree tal-fine arts li fil-fatt il-workshop taċ-ċeramika taqa' fuq fine arts meta naslu għad-degree level u meta nikkombinaw dawk il-ġiex affarijiet skill set vera tajjeb u l-innovazzjoni tal-fine arts naħseb li jkun hemm range sabiħa tal-istudent li jekk jixtieq ikollu x-xogħol tiegħu iktar kreattiv, iktar forsi astratt fil-kunċetti jista' jagħmilhom. Imma fl-istess ħin jekk għandu bżonn li ħafna mill-istudenti tagħna jkollhom bżonn isibu xogħol jew impjieg, ikollhom l-skill set, imma fl-istess ħin dejjem iktar innovattiv milli jekk inkunu apprentistat biss li dejjem nirrepetu x'sar qabel. U naħseb issa il-ħajja kif inhi dejjem irridu nsibu dak il-bilanċ li nkunu innovattivi fix-xogħol li noħorġu u kif nagħlmu l-istudenti wkoll. Tajt linja l-ammont li kelli bżonn fuq l-Universal Machine. Dik tintuża biex taqta' linja ma aħjar milli taqta' bis-serriq. Għandek in-knob biex iddawwar id-disk ħalli tkun iktar preċiż mal-linji tkun immarkajt fuq l-injama u timxi minn fuqha u tista' tissukad id-disk ħalli ma tkunx tiċċaqlaqlek jew tista' taħrablek minn idejk. U bat użajt iċ-ċana biex innaddaf l-injama. Għamilt il-forum użajt il-benza. Il-benza tintuża biex taqta' l-injama aktar preċiż u jekk ikollok linja timxi mal-linja bil-benza. U wara użajt il-belt sander biex tnaddaf l-injama milli tħallilek is-snien tal-benza. Użajt id-drill biex nagħmel boltijiet tal-istul biex tkun kapaċi tingħalaq u tinfetaħ u wkoll biex is-seating idur tagħha użajt id-drill u użajt id-dowels ukoll. Bħala seating użajt il-ħabel tal-makrame għax il-ħabel tal-baħar huwa wisq oħxon u jibes biex jużah għax huwa magħmul għall-baħar. Allura ddeċidejt li naħdem fuq il-makrame għax huwa simili tiegħu. Użajt il-ħabel ta' makrame abjad u użajt it-tie-dye biex nagħmel kuluri li kelli bżonn huwa l-blu, l-aħmar u l-isfar. Dawwart il-ħabel madwar is-sit tal-banketta li kien fuq l-injam u mbagħad qatt jisni nuża l-weaving biex il-kuluri jitlu ġa xulxin. Kif lestejta tajtu biex il-banketta seating tagħha jkun jista' jidħol fuq l-injama u użajt l-akstu tas-sifanijiet biex ikun kapaċi tpoġġi fuqu. Fil-level
tad-diploma kelli t-tema ta' kontrast bħala proġett. Issa din hija tal-ewwel semester, ġifieri mhijiex il-propri final piece. Tina għamilt kontrast kemm fil-materjal kif ukoll fil-kuluri. Fil-materjal għamiltu billi daħħalt workshop ieħor li huwa tad-design ukoll huwa l-wood workshop. U għamilt ġiex partijiet qisu livelli tal-wood u żajt it-torn għal biċċiet t'isfel u l-bqija kollox maħdum bl-idejn, ovvjament makkinarji bħal giljottina biex jifformaw il-petali. Mid-dera tagħha tidher li qisha forma ta' fjura, mentri fil-verità hi mhijiex għax hija xi ħaġa abstract. Bħala tema hija kontrast daħħalt kulur iswed u kulur aħmar li wieħed huwa bright color u l-ieħor ovvjament huwa dark u biex nuri id-depth tal-petal u kontrast qisu fit-tarf tagħhom użajt abjad u iswed u għamilt layer minnhom bil-petal tal-injam biex nuri kemm kontrast ukoll apparti fil-base u fil-forma kif ukoll fil-layers tal-forma tal-fjura. Ispiratni l-baħar u rrid nagħmel affarijiet astratti. L-ewwel bdejt b'korals u mbagħad wara mxejt b'mewġ, minn mewġ bqajt nastratta ruħi. Daw ix-xogħlijiet użajt kollox fuq il-wheel, ma użajt xejn hand building. L-ewwel bdejt billi għamilt il-base u mbagħad wara bdejt nagħmel biċċiet oħra biex jitlu ġo xulxin. Issa għamilta detachable għax rrid niddaħħal naqa' design fiha ukoll u kelli noqgħod attenta fuq ix-shrink rate u hekk għax it-tafal fil-forn jixrinkjaw 1 centimeter minn kull imkien. Dat tip ta' tafal. Għamilt dasset tat-te. L-ewwel bdejt fuq il-wheel u għamilt ix-shape tal-vażu. Mod qlib ta' rasa l-isfel u għamilt il-footering jgħidula. Użajt il-carving tools biex nitrimja hawnhekk u nagħmel il-footering. Din nużawha biex meta titfaħ oġġett fuq xi mejda jew hekk ma joqgħodx ixxengel jew joqgħod jiwobbilja basikament. U mbagħad użajt il-caliper nikkalkula hawnhekk u l-shrink rate li huwa 1 centimeter u nagħmel latu separat dawk l-istess measurements biex jidħlu ġo xulxin. Delawil. Sekka. L-aħħar oġġett li għamilt ġodan il-workshop huwa proprju banketta. Il-banketta għandha teknika naqra stramba li forsi ma tantx tara, hija tensegrity isa structure in a way. Issa din l-istul banketta ovvjament poġġi fuq għaw fuq u ma taqax bik bil-permezz li għandek dan il-kors ta' fin-nofs li jisu huwa it-toqol ta' kollox li iżomm il-weight tal-persuna, tal-oġġett li jkollok fuq in-naħa ta' fuq. U għandek daw ta' truf għaw erba li qegħdin iżommu l-bilanċ, ħalli jekk forsi l-persuna qed tmur il-qoddim jew tersaq lura, il-bilanċ ħajżomm permezz ta' l-erba li hemm fit-truf. Bħala materjal użajt l-injam erġajt u il-metal, narahom jaħdmu ħafna flimkien bħala materjali għaliex jisom wieħed jidħol ġali ieħor u apparti minn hekk fl-amara li ssib id-dar il-maġġoranza qisat komuni li jkollok metal u injam u għamilta daw jisom kuluri li żammejt in-natural tagħhom biex jisni apparti li użajthom flimkien xorta żammejthom element separati. Pereżempju il-hollow sections ħallejthom il-kulur tagħhom naturali kif ukoll l-injam ħallejtu ġifieri ma sbaħtux innaf abjad, iswed, whatever, rrid li kollox jibqa' kif inhu biex jidher x'inhu huwa l-materjal.
biċċa mill-proċess li kelli nagħmel waqt li bdejt nipproduċi dil-banketta hija li nsib propju l-angoli li huma eżatt. Ovvjament trid tiġi preċiża għax jekk ma tkunx preċiża mhijiex ħataħdem bħala struttura u l-angoli propja huma 90. Issa ovvjament 90 hija faċli biex issiba bħala angle, imma ovvjament inti fil-metal ma stax tgħid għandi din il-ħadida u ħannagħmilha 90. Trid l-ewwel taqsamha minn nofs iġiba 45 u mbagħad bil-welding u hekk ovvjament bisħana tista' tiċkienlek, forsi tikber, allura ovvjament dejjem trid tibqa' għaddej sakemm fl-aħħar ikollok dik il-propja kif tixtieq inti. Bħala proġett dis sena nixtieq naħdem fuq side table li hija ispirata mill-Art Deco. Dis side table nixtieq nużaħħa biex tkun bħala bar table. Dis-sin li għandha huma linji vertikali u horiżontali nixtieq nagħmel test pieces li huma prova qabel ma tagħmilhom fuq il-final piece ta' kif għandhom jiġu u kif għandhom jaħlu flimkien. Wieħed mill-proġetti li għandi fil-futur u li diġà bdejt ix-xogħol fuq huwa li ħanagħmel bedside table, komodina. Issa din il-bedside table ħatkun b'differenza li mhijiex mill-komuni li tara. Pereżempju normalment tkun forma ta' kaxxa biex nieħdu l-basic tagħha u jkollha xiexen. Jiena dawwarta bil-mod tiegħi u ħanipproduċiha billi tkun ikollha base ċat, forma issa hollow section jew round sections, whatever, u jkollha l-lampa fuq in-naħa ta' fuq diġà minnha u jkollha l-mejda biss. Ġifieri mhix forma ta' kaxxa, mhijiex xi ħaġa li ħassib komuni, imma fil-verità għandha qisu użu iktar aħjar minn normali għax il-lampa diġà qed hemmhekk minnha, għandek l-erja fejn jserraħ l-affarijiet u qisu għandek affarijiet iktar xtara apparti minn hekk hija iktar attrattienti għall-għajnejn. Nħobb tradizzjonali u astratti, jisom it-tnejn li huma irtu kollok bilanċ. Jew ħadd tmur astratt ħafna, jew kellha tmur normali ngħidilha. Imma jiena nkun irrid qisni f'session nipprova nagħmel immur astratt u mbagħad nerġa' jisni nikkalma u nerġa' mmur fil-tradizzjonali. Kolli naqam it-tnejn.